Fl-2022 il-Labor kien wieħed pulmuni ħodor fil-qalba tal-lokalitajiet, ġnien fuq il-mini ta' Santa Venera, Triq Sant'Anna ssir pedonali b'ġonna kbar, park ieħor fil-Ħamrun, ġnien minflok car park f'Bormla u l-Isla u saħansitra park ieħor flok il-car park tar-Rabat Għawdex. Madankollu, 4 snin wara, l-ebda minn dawn l-hekk imsejħa pulmuni ħodor mu ser isir assolutament xejn minn dak illi qal illi ser jagħmel, ħlief illi ser jirranġa il-kolonni tal-arkati. Apparti minn hekk, sentejn ilu, Project Green kienu wkoll ikkonfermaw illi l-proġett imwiet mill-Labor fl-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2022 lanqas biss u vijabbli kif propost. Park imwiet f'San Ġwan wkoll baqa' mitluf fil-birokrazija, il-ġnien tal-Ħamrun ma kinux jafu fejn ser jagħmluh u baqa' ma sarx. Il-ġnien tal-Isla għadu qed jiġi evalwat u l-park fir-Rabat Għawdex għadu biss fil-ħolm ta' dawk illi vvutaw. Ar minn hekk, il-ġonna fuq il-mini ta' Santa Venera kienu mweda fl-2017 fil-manifest ta' Muscat u għal darb'oħra fl-2022 f'ta' Qabela, proġett illi baqa' totalment fil-limbu mingħajr pjani ta' xejn. Turja ċara ta' weddiet min-naħa tal-Labor fuq settur li l-Partit Laborista tilef kull kredibilità fih bil-Labor ikun kostrett jerġa' jirreċikla dawn l-istess proposti fil-manifest Int Malta, weddiet li jew inbidlu minn kif ġew proposti fil-bidu jew illi ilhom jiġu riċiklati għal kważi 10 snin. Sabiex issa il-Partit ta' Qabela qed ikun akkużat illi ma jistax jiġi fdat għax daħaq bin-nies u li propona dak li ma kienx kapaċi jwettaq.